hija skandaluża u tinten ħafna u jekk tiġi il-Prim Ministru li huwa l-Ministru responsabbli mill-Lands Department iwieġeb. Ma jistax ikun il-Prim Ministru ma kienx jaf. Il-bieraħ sirna nafu li l-Gvern ħallas 1,650,000 euro biex tara nofs proprjetà. Ġi mhux il-proprjetà sħiħa, nofs proprjetà ġewwa Old Main Street il-Belt. Jirriżulta li dan il-valur terġa' tajt kwart minnu xtara propju ftit ġimgħat qabel, ġifieri fi frar wara li nxtara mingħand individwu privat. Mela 1.65 million wieħed ix isiru ċertu ammont ta' mistoqsijiet l-ewwel net. Il-proċess għaliex kien daqshekk maġel? Dan il-proċess kien ultra fast. Xi ħadd irid wieġeb, irid wieġeb il-Ministru responsabbli mill-Lands li huwa il-Prim Ministru. It-tieni, għaliex inxtara nofs il-proprjetà? Intom tafu li meta l-Gvern jespropria, jespropria mhux farka, mhux sem, iżda proprjetà sħiħa. U allura ma jistax ikun il-Prim Ministru ma kienx jaf. Issa importanti tiftakru data partikolari. Waqt dan il-perjodu bejn Jannar u April ta' din is-sena, skont it-timeline li ħarġet fis-Sunday Times il-biera, mela jirriżulta mis-Sunday Times il-biera, illi f'Jannar ta' din is-sena il-Gvern espropria kwart. F'Marzu il-Gvern espropria kwart ieħor. Issa għandkom tiftakru l-koll li fl-24 ta' frar li għadda, fil-Parlament l-Awditur Ġenerali ittejbilja rapport. Ir-rapport fuq l-iskandlu tal-Kafe Premier. Skandlu li fih kien direttament involut il-Prim Ministru Joseph Muscat. Fl-24 ta' frar, mela, waqt li Malta kollha kienet qiegħda a titkellem u tiddiskuti jekk mhux tikkritika b'sens ta' smerrija. Dak li ġara fil-każ tal-Premier fejn 4.2 miljun kienu ngħataw mit-taxxi tal-poplu għal kumpanija falluta, deċiżjoni tal-Prim Ministru wara negozjati mill-Prim Ministru, fl-24 ta' frar 2015 ġi tgħibet fil-Parlament. Fl-istess perjodu, fraru Marzu April, insiru nafu li l-Lands Department li jaqa' taħt ir-responsabilità politika tal-Prim Ministru għamel dan l-iskandlu. Kif jista' jkun? Qed ngħidlek hekk jiena, jiena qed ngħidlek il-Prim Ministru trid xi trasparenza u qed fuq flus żbar. Inti taf li l-Gvern qed iċaħħad pazjent milli jixtru mediċina tal-kanċer. Inti taf li l-Gvern qed iċaħħad pazjent milli jixtru milli jkollhom jixtru minn punthom injections għalajnejhom mediċina għall-tumur. Imbagħad għal din il-ħnisrata isib dawn il-flejjes kollha, din hija l-inġustizzja, kollha l-Prim Ministru jiġu.